Xi drabi, it-teknoloġija tista' tkun ta' sfida kbira għal-lingwi żgħar minħabba li l-ġganti tat-teknoloġija spiss jiffavorixxu lil miljuni fuq l-eluf u lil eluf fuq il-mijiet. F'din ir-rokna se naraw kif nistgħu nużaw litri Maltin fuq aġġeġġi teknoloġiċi differenti biex indawru f'vantaġġ dak li għall-ewwel jaf jidher bħala żvantaġġ. Jekk tuża l-Windows 10, tista' tikteb bl-ittri kollha tal-alfabet Malti mingħajr ma tniżżel tipa ġdida. Sabiex tagħmel dan, l-ewwel trid tafas fuq il-buttuna tal-Windows li tinsab isfel fuq ix-xelluk. Tfittex Settings u tafas fuq il-kelmtejn Time and Language. Minn hemm imbagħad trid tgħaddi għas-sezzjoni Region and Language. Minn hawn ikun jonqsok l-aħħar ftit passi. Għażel il-kelmiet Add a Language, sib il-Malti u għafas fuq il-buttuna Options sabiex tażel it-tip ta' tastiera tiegħek, jiġifieri t-tip ta' keyboard li tuża. Issa li l-lingwa Maltija hija attivata fuq il-kompjuter tiegħek, tista' tażel li taħdem biha billi tfittixha mill-language bar, qrib l-arloġġ. Billi l-Malti mhu se jtellef xejn mill-użu tal-Ingliż, il-lingwa Maltija tista' tħalliha attivata l-ħin kollu. Issa tista' tikteb bil-karattri Maltin billi tafas buttuni li normalment ma nużawhomx. Ngħidu aħna il-ġ u l-ħ nistgħu niktbuhom billi nafsu l-buttuni tal-parentesi l-kwadri. Issa nistgħu niktbu wkoll l-aċċenti billi nafsu l-buttuna ALTGR u l-vokali li nixtiequ naċċentwaw. Jekk nużaw Mac bl-OS 10, huwa daqstant ieħor faċli li nużaw il-karattri Maltin. F'dan il-każ, irridu nidħlu fil-menu tal-Apple, nażlu System Preferences, imbagħad Language and Region u fl-aħħar nafsu fuq Keyboard Preferences. Mis-salib iż-żgħir li jinsab fin-naħa t'isfel tax-xelluk, nistgħu nażlu li naħdmu bil-lingwa Maltija fuq il-Mac. Sabiex l-attivazzjoni tal-Malti tkun kompluta, ikun jonqos biss li nażlu l-Malti miż-żigarella ta' fuq billi nafsu fuq il-bandiera murija ħdejn l-arloġġ. Għal aġġeġġi oħra bħal mobiles u tablets, insibu diversi apps li jistgħu jaqduna. Ngħidu aħna għall-iOS nistgħu nużaw l-app Maltese Keyboard ta' Keith Galdiz, filwaqt li għall-Android nistgħu nużaw il-Multilingo Keyboard. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti għandu dokumenti aġġornati u bi spjegazzjonijiet ċari ħafna dwar l-użu tal-Malti fuq aġġeġġi teknoloġiċi, b'tarif utli għal verżjonijiet differenti kemm tal-Windows kif ukoll tal-Mac. Għal aktar tarif, inħeġġukom iżżuru s-sit tal-Kunsill fuq www.kunsiltalmalti.gov.mt. Tafsu fuq Riżorsi, imbagħad fuq Teknoloġija. Il-ħolqa il-Malti fuq mezzi diġitali għandha twassalkom għat-tarif dwar il-Malti fid-dinja teknoloġika. Bl-għajnuniet tal-lum il-ġurnata, huwa faċli ħafna li nużaw il-Malti fl-oqsma kollha tal-ħajja, inkluż fl-oqsma diġitali. L-għażla jekk il-Malti jitħaddimx fuq il-computers u l-mobiles hija f'idejna. Bid-deċiżjonijiet tagħna nistgħu nagħmlu d-differenza bejn it-tħaddim korrett tal-Malti fuq l-internet u l-estinzjoni tiegħu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.